Għal dawk illi jgħixu fin-naħa t'isfel ta' Malta, kull meta tissemma l-mellieħa spiss jissemma wkoll il-bogħod. Għal oħrajn jissemma wkoll l-għoli għal fatt illi dan ir-raħal jinsab waħda mill-ogħla ħotob fil-Gżejjer Maltin. Hemm min isostni illi il-mellieħa tifrex minn Selmund sa ċirkewwa. Li żgur huwa illi din iż-żona ħaddan magħha l-ikbar xtajta fil-Gżejjer Maltin. Li sem mellieħa hemm min jgħid illi ġej mill-salini tal-melħ illi hawn f'dawn inħawi ta' minn żmien il-kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan. Iżda jiena nippreferi nemmen illi mellieħa ġejja mill-kelma Griega melea li tfisser aħsen. L-ambaxxatur tal-mellieħa għall-brikolaġġ huwa l-pettur George Fenech, illi għal 20 ta' snin ħares lejn dawn l-inħawi bajn artistika. U pitter dak li ra fuħut mill-isbaħ kwadri fir-repertorju tiegħu. Dal-għodu, ne? Għaw, għabel, ġew xil-10. Għadu mux l-għasani kif għadli l-bieħla. Tħot bieġi l-għatib l-biddi u għed. U ġdaka kontant ma naħħax barra. Illa, għu l-poġi l-kuluri fuq il-tila. Suġġet ma jiffettwanix jgħid. Imma għettajt il-suġġet ma jiffettwak. Għara kemm il-darba pinġejk fil-pajsaġġ, speċjalment taw il-melli. M'għandux xaqsan. Għax hija ma tiġix il-post għaw, jien meta nkun qed nippenġi il-pajsaġġ, mhux biex ikun ir-ritratt tal-post, għax il-pajsaġġ hija ħaġa ħajja. U kuljum jibiddilna. Allura taħt tajru skul, jew taħt tajru blazzi, jew wara x-xita, fis-sajf. Ġieli pinġer pajsaġġ, x'ismu? Law tkun id-darba l-istess tema. Imma jitbiddel, ma nbiddilx il-post, jitbiddel u waħdu. Għandu verri nistannu dik, ħafna postijiet, ma'mulin żminijiet differenti, u x'ismu. U tkun xiftet jawż iġviri l-istess inħawi jgħettajt inti ġviri. Le, ma importax. Sezam pinġa ma' nsajn kwar mijiet ta' drabi. Ma fisser xejn. U darba mhux bħall-oħra. Ma fisser xejn. Imma jiġifieri meta bniedem jgħid li inti pinġejt il-mellieħa. Le għax żomm daqsxejn. Il-mellieħa sar kontra il-kont qrib. Ma sarx kont ipinġi, ma sarx. Bruegel pinġa l-Olanda. U għax l-Olanda ma ħiġi mellieħa. Allora mhux kull l-artist, kwalinkwa artist jipinġi l-abdu ta' madwaru. Jien nistax ipinġi dak li ma nafx fih, li ma nafx, nista' nagħti minn dak li għandi, minn dak li nagħti. Allora ngħidu aħna il-mellieħa. X'tara għala differenti għala kulur u bħala forma? L-istess ħaġa. L-istess? Ma tara xejn, Le, minn post ieħor. Minn post ieħor. Le, xorta waħda. Mhux bħal kull bniedem għandu l-kulur tiegħu, il-karattru tiegħu, il-mixja tiegħu. U dan kulħadd, kull rokna, kull ħaġa li hawn għandha dal-kwalitajiet. Issa inti trid issibhom u bl-iktar mod sempliċi tgħaddihom ħadd ieħor. U ġifieri dan huwa x-xogħol tal-artist kont int? Le, mhux l-artist biss. Le, l-artist kull artist għandu l-mod tiegħu kif jesprimi ruħu. Pereżempju, jekk kieku taqbad ngħidu pajsaġġ. Taqbad sitt artisti differenti. Ipinġu dal-pajsaġġ. Kollha jħorġu biċċa xogħol. Tajba, totalment differenti minn waħda għall-oħra, u kollha jħorġu il-messaġġ ta' kull wieħed minnhom. Tħassbu dwar dak il-post. Issa jekk tpoġġi tliet
ست kameras differenti fl-artisti, waħda ta' 1000 lira, l-oħra ta' 5 lira, l-oħra ta' 10 liri. Plus, tessa poco, sajtu, l-istess riżultat. Differenza hija għax il-kamera hija ħaġa mekkanika. U li ieħor għandu r-ruħ, għandu l-feeling. Minna feeling, minna l-ħajja, l-artist jpoġġi ħajja. Meta jaħdem, jekk m'hemmx il-ħajja, tista' taħmilha. Il-ħaġa, l-arti mhix qiegħda xi ħaġa biex iżejjem biss, mhix moda, jew x'ismu hemm l-arti għax illum kollox anke platt minestra jsejħulu l-moda tat-tisira aw l-arti tal-kukeri aw kollox. Imma l-arti viżiva, l-arti li tirriżisti żmien, tiflaħ iż-żmien hija ħaġa oħra. U t-tajba hi li l-George Fenech introduċiw li xi ħadd ieħor mill-mellieħa ħabib antik tiegħi li huwa wkoll artist. Joe Vassallo. Ġew niltaqgħu miegħu noftit ieħor. Hawn magħna. Allora għajdli fuq George Fenech. George Fenech, inni nafu ħafna s-su. U jitmill-artisti li għanna u naħseb jenu. U jpenġa l-melliħa kollha se xinu mobbu għandu. Tara George Fenech, inti ftakar la maħtrik għandu kwa. Jena lek krittek li tarġa tħodni għandu għal dal-program. Insomma, xejd, Ma ħjar ma nitkellmu fuq George nitkellmu ftit fuq, eh? Għatkellem fuq minn triki, mux għasak importanti, ma insomma, għedna għaw issa. Minn titpinġi u koll. Ma l-melliħa għat ma zilt titpinġiha, volja inti mill-melliħa. X'inhi raġuni? Għax il-melliħa, ma nafx, dejx inħares lej għala. Kienet kollha sabiħa dak it-tip ta' binnitem, baqa' ftit jidher issa. U se ġibuh kollox jitpinġijaw, għaw kollu veru. Imma kollox abjad naqra, jien kollox idejjaqni, u mbagħad l-oħra tiddomina hemm. Isa Alla ħares ma kien hawn xiex kieku qatt isemmu l-mellieħa, kull pittura għandu George Fenech tara knisja, dawk il-barranin kollha jgħidu l-knisja. Kieku ma dik il-knisja, allura ma jsir xejn għandi kun hawn. Imma hemm affarijiet sbieħ oħra skont int fil-mellieħa. Affarijiet sbieħ, hija l-widien sbieħ. Il-baħar sabiħ, l-għadira sabiħ, il-widien ta' madwara u ħafna widien. Sbieħ ukoll. Ma x'differenza rajt allura? F'dal-aħħar 40 sena ngħidu meta kont tifel ġew bħalissa fil-mellieħa. Interessanti naħseb jien l-ewwel nett l-iżvilupp ta' meta kont żgħir il-knisju kien tiddomina fil-50s. ħafna iktar milli llum. Le. Mhux bħala bini qed tgħid. Illum dominanti bħala bini qed nara, dak iż-żmien bħala ħsieb. Bħala pressa. Ma kif iġġib ruħek? Kif iġġib ruħek iddejqek u kollha tgħidlek għamel hekk u tagħmel ċek u dak bnub mejt u dak bnub ħaj u jien ma nifhimx dal-affarijiet iddejquni kollha. Ma u niftakar jiġifieri l-għażminijiet u meta kont fil-Legion of Mary u dal-affarijiet, kienu għażminijiet is-60s u politika reliġjuża fl-aqwa tagħha, diskriminazzjoni grassa. Kont akkanejt jiġifieri jien tal-affarijiet. Kont akkanejt. Kombattihom jiġifieri. Le, dak iż-żmien. Dak iż-żmien kien tiġib ruħi bħal qaddisin kollha tal-mellieħu. Jiġifieri tifel sewwa dak kif għad. Ma bdew ġejjin ċertu affarijiet Beatles, Vietnam, diskriminazzjoni f'żietaw. Għalhekk iktar affarijiet li kienu qed jixu barra. Hemm inti bniedem hu, ma inti xtaqt il-mellieħa ma jiffettwakx dal-affarijiet. Nisma' anke l-ajruplani. L-ajruplan issa wkoll illum ma kienux jgħaddu l-ajruplani hawn. Kien jgħaddu wkoll. Waħa xi wieħed fil-gwerra x'imkien law, ma nafx fejn x'imkien hemm. Iktar konna familja dak iż-żmien mellieħa qed ngħidlek, ma kienux dal-binija bdiet li qed tara llum u kulħadd kien jidher ta' wara l-muntani. Aħna nagħmluhom ta' aħna ma nafx aħna ngħidu lilhom ta' wara l-muntani u sejrin hekk insomma ma jgħidulna wara aħna nagħmluhom wara l-muntani. Għax di oħra ma li min joqgħod il-bot minn hawn, ngħidu aħna taslima jew marsa xlok. Jgħidu l-mellieħa skemmu l-bot, kif ma xi ħadd jgħidlek biex tmur il-belt jew nkella biex tmur witilajn. Kif taraw? Le, mhux kif konna nqiem nara hekk illum, l-bota u maltaw il-bot. Dejjem hemm kien hawn il-bot. Għaliex, għax l-ewwel nett bil-kosta tal-li għetomlek sekonda ta' kollhom kien ħanajdu sjata tal-ħażabbaru mill-mellieħa qed ngħid. Issa ġew hekk naqas karozza m'għandi ma nsuqx. U t-tieni ma nsuqx għala, għax kulħadd għandu karozza, xi ħadd ħajrikbek x'imkien b'xi mod jew Imma kulħadd jiraġuna bħalek ħadd ma. Kieku jaħassek kulħadd jiraġuna bħali biex qed imutu bl-exhaust, hekk irridu jiraġuna bħali. Imma mhux ġib kieku twaqqaf il-karozzi kieku kien hawn xi gvern serju. U waqqaf il-karozzi ma jistux, l-oppożizzjoni x'poter tieħu. In-nies kemm igergru, għandna kemm huma ċwiex qegħdin jmutu dawn.
Issa li ma gvern jagħmel din ħaġa jkun qed jiproteġihom, mhux se jagħmlu magħhom. Mela ġib il-karozzi waqt il kulħadd m'hemmx taqbelu. Dan bħalu ma nafx. Isma', qed ħafna ħin. Ħafna Ġorġ Ferrej. Mela, Ammarru,